Nilqakom għal programm ieħor hemm miktub u għallum se nibdew sensiela ġdida, sensiela li qed insejħula Ikabod. Meta l-glorja titbiegħat. U ħanitkellmu fuq dan is-suġġett li sinċerament nemmen li bħalissa l-glorja tAlla tbedet minn din id-dinja. Dana nasal għalih jiena minn dak li naqra fil-kelma tAlla. U għalhekk inħeġġiġkom sabiex taraw is-sensiela kollha ma taslux għal konklużjonijiet fuq sempliċi kwotazzjonijiet li tisimgħu imma isimgħu is-sensiela kollha ħataraw x'inhu l-ħsieb wara dak li jiena nemmen li bħalissa l-glorja tAlla tbedet minn fuq din id-dinja u għaldaqstant qegħdin nesperjenzaw dak li l-kelma issejjaħlu bħala l-inkwiet ta' Ġakob, il-bidu tal-uġieħ tal-ħlas. Dinja li issa ejjiet, dinja li qed tnefisha, Alla li xeba jieħu paċenzja bina, ma ninsewx li anke jekk naraw xi jgħid il-ktieb tal-Ġenesi, fil-ktieb tal-Ġenesi nsibu dik il-ħalfa li Alla għamel, jew ħanidok l-statement li Alla għamel fejn qal il-bniedem ma nistax nistaportih għal dejjem u għal daqstant żmienu se jkunu 120 perjodu. Ġifieri 120 ġublew. Għandek 120 ġublew tagħmel li trid għalek Alla wara li għaddu dak il-120 ġublew l-affarijiet se jiġu kif ngħid jiena. U għal min forsi ma jafx hemm bħalissa dejjem mill-aħħar ġublew. Qegħdin fl-aħħar perjodu, fl-aħħar 120 sena ta' dina id-dinja kif nafu għallum. Il-moment li jgħaddi dana il-perjodu, mbagħad ser naraw il-Jaxwa ġej il-poplu tiegħu jingħaqad miegħu fi sħab, jerġa' jinżel fuq din l-art mal-Messija mhux ser imur fl-ebda ġenna, ħajinżel hawnhekk fuq din l-art, dawk li ħajkunu inħatfu miegħu fl-isħab ser imorru ġo Ġerusalemm miegħu fejn minn hemmhekk se jkun qed imexxi fejn mbagħad se naraw l-armata maquda minn madwar id-dinja tiġi kontra Iżrael u nafu r-riżultat fil-ktieb ta' Rivelazzjoni, għalkemm aħna mhux qegħdin hawn biex niddiskutu l-ktieb ta' Rivelazzjoni, imma biex niddiskutu is-sitwazzjoni tal-lum fid-dinja meta għaddejjin minn dan il-COVID-19 coronavirus u jiena nerġa' ngħid nemmen li dan huwa kollu r-riżultat minħabba li l-glorja tAlla tbedet minn din id-dinja. Ejja ħalli nibdew il-programm tagħna u naqraw l-ewwel skrittura. Infakkarkom biex bħal dejjem ikolkom il-Bibja lesta jekk forsi inti ma tlaħħax miegħi allura jkun qed naġġel xi naqra inħeġġek anke tikteb l-iskritturi li nsemmi ħalli tkun tista' anke tarahom wara li tkun smajt dan il-messaġġ u llum fuq l-internet jekk qed tarana fuq YouTube dejjem tista' tagħmel pause u terġa' tagħmel rewind u terġa' tisma' dak li nkunu qed ngħidu, ġifieri m'hemmx skużi li ma tistax tlaħħaq fil-fatt. Imma għandna ħafna skritturi. Mhux f'dan il-programm fis-sensiela kollha. Bil-forsi konna nagħmlu hekk għaliex aħna bħalma dejjem ngħidulkom aħna ma nipritkawx xi jgħid moħħna, imma nippritkaw x'hemm miktub. U biex nippritkaw x'hemm miktub ovvja rridu nikkwotaw x'hemm miktub. U ħanibdew allura bl-ewwel skrittura tagħna u nitlobkom tmorru miegħi fil-ktieb ta' Mattew kapitlu 23 versi 37 u 38. Jaqraw hekk ara. Ġerusalemm, Ġerusalemm, li toqtol il-profeti u tħaġġar lil dawk li huma mibgħutin lilek. Kemm il-darba rid niġmalu liedek bħalma tiġiġa tiġmal fl-ieles tagħha taħġu l-ħajja. U ma rridtux. Ara, se titħallilkom darkom ħerba. Mela x'qed jgħid hawnhekk Jexua. Jexua qed jgħid isma' provajt jiena nwissikom, provajt nafżakom, provajt ngħidilkom biex timxu warajja, provajt ngħidilkom li jiena il-Messija tagħkom, imma ma rridtux tisimgħu. Ara x'se jiġrilkom issa. It-tempju għal dak kien qed jgħid darkom, it-tempju se jispiċċalkom ħerba u nafu li dan seħħ eżattament l-aħħar kastik li jidher li l-aħħar kastik li Alla permetta
li jingħata kien it-tħaġġir ta' Stefnu. Wara t-tħaġġir ta' Stefnu mbagħad naraw il-ħerba d-distruzzjoni li r-Rumani għamlu ġewwa Ġerusalemm ta' li waqqgħu it-tempju u ma ħallewx ġebla fuq ġebla li hemm l-istejjel li hemm jgħidu li n-nar li kienu qabdu tant kien feroċi, tant kien b'saħħtu illi saħansitra id-deb li kien hemm fit-tempju mal-ħitan ukoll dab ġie likwidus. U bekk jgħidu li fil-fatt ma baqax ġebla fuq ġebla x'in-nies wara kienu jmorru u jekk kien hemm xi ħaġa li baqgħet sħiħa persi kien hemm id-deb li kien iddewweb kienu jippruvaw jeqilbu l-ġebel biex jeqilgħu id-deb. U bekk issa l-iskrittura li ma baqax fil-fatt ġebla fuq ġebla. Imma x'qed naraw? Qed naraw li dak li Alla jgħid jagħmlu. U qed naraw li wkoll hawnhekk f'dan ir-rakkont f'dak li ġara mbagħad Ġerusalemm meta r-Rumani allura waqqgħu it-tempju qed naraw illi l-glorja tal-Alla telqet minn fuq il-poplu. Ma baqax Alla issa jaqbes għalihom, ma baqax Alla issa jipproteġihom. Għax kieku Alla baqa' jipproteġihom kieku r-Rumani ma kinux jistgħu jaslu jagħmlu dak li jagħmlu. Ir-Rumani waslu u kienu kapaċi jagħmlu dak li jagħmlu għaliex għax telqet il-glorja tal-Alla minn dak il-pajjiż f'dak il-perjodu. U din hija xi ħaġa li Alla wkoll jagħmel referenza għaliha fil-ktieb ta' l-ewwel Slaten, jekk immorru fil-ktieb tal-ewwel Slaten, inħeġġiġkom dejjem taqraw il-kapitlu kollu biex ma taħsbux li qed inqarqu bikom dak li ngħidu, imma f'dan il-każ ħanibdew minn versi 7 u 8. Fejn Alla qed jgħid: jien neqret l-Iżrael minn fuq wiċċ l-art li tajthom u d-dar li qaddist għal-ismi narmija minn qudiemi u jsir Iżrael ħrafa u daħk fost il-popli kollha. U din id-dar issir ħerba qed jirreferi għat-tempju. Għalhekk qedtilkom aqraw il-kapitlu kollu ħadd tkunu tafu li dan huwa t-tempju li Alla qed jitkellem fuqu. U din id-dar issir ħerba. Kull min jgħaddi minn ħdejja jistaġeb u jsaffar u jgħid: għaliex għamel il-mulej hekk lil din l-art u lil din id-dar? U jwieġbu: għaliex telqu l-mulej Alla tagħhom li ħareġ il-missiriethom mill-art tal-Eġittu u qabdu ma' allat oħra u melu qudiemhom u imuhom. Għalhekk ġieb il-mulej fuqhom din ħsara kollha. Mela qed naraw li meta l-poplu ma jibqax jimxi ma' Alla għax jiena bdejtilkom minn vers 7 imma ħanaqralkom vers 6 biex inkun nista' nagħmel bażi għall-argument allura. Vers 6 jgħid hekk: imma jekk idduru intom u wlidkom minn warajja u ma tħarsux il-kmandamenti tiegħi u l-praċetti tiegħi li jiena qed qudiemkom u tmorru taqdu Alla toħra u tmilu qudiemhom, imbagħad jibda vers 7. Jien neqret l-Iżrael u dak kollu li qrajna. Għaliex? Għax ma jkunx jimxew mal-kmandamenti. Meta l-bniedem ma jibqax jimxi mal-kmandamenti ta' Alla, f'dal-każ dan kien il-poplu tiegħu Iżrael, Alla dawwar wiċċu, tom daru, naħħa jdejh minn fuq u naħħa l-protezzjoni u ġiet il-korla tiegħu fuqhom. Għalhekk ġara dak li ġara mbagħad fis-sena 70 wara Kristu. Ejja nerġgħu mmorru fil-Vanġelu ta' Mattew. Tinsewx il-punt li qed ngħidu huwa li bħalissa jiena nemmen li Alla jinsab irrabjat, Alla bħalissa irrabjat għal mod kif id-dinja qed taġixxi, dinja li ma tridx tafu, dinja li qed itteħħ dara, dinja li qed twarbu minn kull deċiżjoni li kull stat, kull nazzjon, kull kontinent qiegħed jieħu. U għaldaqstant Alla dbijat mid-dinja. L-glorja tal-Alla bħalissa dbiedet minn fuq din id-dinja. U għalhekk qed naraw dan għall-kastig tal-COVID-19 coronavirus li bħalma dejjem qedtilkom anke f'lezzjoni f'taħdidiet oħrajn, dan huwa biss il-bidu. U ħataraw issa x'qed jiġri taf din is-sensiela għalkemm għadu l-bidu dan ħataraw x'qed jiġri u jekk aħna għaddejjin minn dak li għaddejjin bħalissa qegħdin fil-bidu. X'ser jiġri meta fuqna jiġu dak kollu li hemm miktub fil-ktieb tar-rivelazzjoni ħbib tiegħi? X'ser jiġri minnha? X'ser nagħmlu? Kif ser naġixxu?
Ejja ħankomplu. Erġgħu morru allura issa fil-Vanġelu ta' Mattew tinsew x'aħna qarajna kapitlu 23 l-aħħar ġiex tifrus jew tlieta. Imma tinsewx meta inkiteb mill-iskrittura meta nkitbet din il-Bibja, dana ir-rakkont ta' Mattew, ma kienx hemm kapitlu, ma kienx hemm vrus innumerati. Dik hija xi ħaġa li għamlu in-nies wara l-istudjużi biex inkunu nistgħu nistudjaw il-kelma tal-Alla u hija xi ħaġa tajba li għamlu fil-fatt għax tgħin ħafna fl-istudju min irid jistudja l-Bibja. Imma biex tkunu tafu bħala rakkont dan huwa rakkont wieħed. Kapitlu 23 għal kapitlu 24 huwa kapitlu wieħed. Qed naraw li Jexuwa jkellem il-Fariżej hekk jibda fil-fatt il-paragrafu li Jexuwa kien qiegħed mal-Fariżej u kien qed jitkellem hemmhekk magħhom meta qallhom dan id-diskors, u mbagħad vers 24 jibda hekk. X'kien ħareġ mit-tempju qabad sejjer mela qed naraw, għadu qed jitkellem fuq qabel għax qabel kien fit-tempju jitkellem mal-Fariżej. Resqu lejh id-dixxipli tiegħu biex juruh il-bini tat-tempju, qalilhom taraw dan kollu? Ngħidilkom is-sewwa ma titħallix hawn ġebla fuq ġebla li ma tiġġarrafx. U allura hawnhekk x'qed naraw issa? Qed naraw dikjarazzjoni oħra ta' Jexuwa li dan it-tempju ma kienx ser jeqpa' sħiħ. Għadna kif rajniha. Qalilhom taraw dan kollu ngħidilkom is-sewwa ma titħallix hawn ġebla fuq ġebla li ma tiġġarrafx. Qed naraw il-Jexuwa jerġa' jtihom twissija oħra. Kien qed iwassihom li issa il-friegħi kienu ser jinkissru. Dawk il-friegħi li ma kinux li ma rridux joqogħdu parti mis-siġra Alla kien ser jiksirhom. Huwa permezz ta' hekk li ngħatat il-grazzja lilna fl-aħħar mill-aħħar bħala nies pagani jew ġentili ħanejdu hekk illi issa nistgħu nkunu imlaqma mas-siġra ta' Iżrael ma jfissirx illi aħna issa neħdu over. Tajjeb, Iżrael jaqb Iżrael, il-poplu ta' Iżrael jaqba l-poplu talla, huwa aħna li rridu nersqu lejn Iżrael, huwa aħna li rridu naraw minnu Alla ta' Iżrael u nservu lilu. Imma qed naraw il-Jexuwa jerġa' jtihom twissija oħra li l-glorja ta' Alla kienet ser titlaq minn fuq Iżrael. Bil-fors biex jaqa' t-tempju talla biex taqa' d-dar talla, bil-fors li kienet il-glorja kienet telqet minn fuq dak il-poplu. U qed naraw hawnhekk il-Jexuwa iwissihom, imma ejja ħanaraw issa l-aħħar twissija li Jexuwa ta'. U nitlobkom tmorru miegħi fil-Kittib ta' Ġwanni kapitlu 12 u ħanibdew minn vers 35 sa 42. U jaqra hekk. Qalilhom Jexuwa, ftit ieħor idum id-dawl magħkom, imxu waqt li għandkom id-dawl biex ma jaqbadkomx id-dlam. Min jimxi fid-dlam ma jafx fejn hu sejjer. Waqt li għandkom id-dawl, emnu fid-dawl biex tkunu wlied id-dawl. Wara li qal dan, Jexuwa telaq u nħeba minnhom. Għalkemm kien għamel qudiemhom mirakli bħal dawn ma kinux jemmnu fih. Biex hekk issaħħi l-kelma li qal Iżajja l-profeta, mulej, min hemmen dak li sema minn għandna u dritt il-mulej lil min intwera. Għalhekk ma setgħux jemmnu għaliex qal ukoll Iżajja. Għamilhom għajnejhom u ebsilhom qalbhom biex ma jarawx b'għajnejhom u b'qalbhom ma jifhmux u ma jdurux biex infejjaqhom. Oqgħodu attenti, immarkaw dal-passaġġ bib-tiegħi, immarkaw versi 40 ta' dan il-kapitlu ta' kapitlu 12. Immarkaw għax huwa importanti. Qed jgħid li Alla għalilhom għajnejhom u bsilhom qalbhom ma jmorrux issa jindunaw minnu Alla u jitolbu ħifejjaqhom. Dan huwa xi ħaġa li ħanitkellmu fuq kontinwament f'din is-sensiela. Illa għaliex għax f'din is-sensiela ħanitkellmu kif meta titlaq il-glorja talla minn fuq din id-dinja, meta taqa' il-korla talla fuq din id-dinja lil popli li ma jridux jafu bih jitlaqgħu marrieħhom. Hekk qed jagħmel telaqgħu marrieħhom qas irid tagħti kasom.
li ma jmorrux is-sajduru u jgħidu isma' fejjaqna. Għaliex għax dak li għaddejjem minnu, dak li jridu jiġu fejjaqa minnu huwa konsegwenza tal-ħajja li għażlu huma biex jgħixu. U għax iddeċidew li jgħixu ħajja li kienet disonesta ma kienx tagħti ġieħ Alla, ġabu fuqhom ċertu kundizzjonijiet. U għalhekk qed jgħid hawnhekk Iżajija. Għamilhom għajnejhom u għabsilhom qalbhom biex ma jarawx b'għajnejhom u b'qalbhom ma jifhmux u ma jdurux biex infejjaqhom. Iva ħbib tiegħi, jiena nemmen sinċerament li bħalissa għaddejjin minn dak il-perjodu fejn Alla warrab ħarstu minn fuq din id-dinja. X'naraw li ġara wara dan ir-rakkont, jekk intom tistudjaw il-Bibja tafu li mbagħad niġu għall-aħħar ċena, l-ħasil tar-riġlejn u Kristu msallab u miet u qam mill-mewt tal-assema u naraw illi bejn uħor 40 sena wara fis-sena 70 wara Kristu ir-Rumani bħalma diġà qedna ġew u waqqgħu it-tempju id-dar tal-Alla tajjeb għax id-dar tal-Alla mhijiex il-post fejn nies jiltaqgħu biex jagħmlu s-servizz tad-dar tal-Alla dejjem kienet Ġerusalemm fuq l-għolja fejn illum hemm il-Muskeja, dejjem hemmhekk kienet id-dar tal-Alla u dejjem hemmhekk ħadd tkun imkien aktar. Imma ir-Rumani kienu waqqgħuha di ġebla fuq ġebla u bħalma qed ngħidilkom diġà 40 sena wara li miet Jexua u li qatlu lil Jexua, illa li 40 sena wara, illa li bħalma tafu Alla m'għandux ħin, ħbib tiegħi. Alla jgħix fl-eternità, Alla jgħid dak li ħajsir għada illa li xilna xalih għada u l-bieraħ huma l-istess. Diġà jaf għada x'se jsir għax diġà sar għalih u seta' jiddikjara dan kollu. U kien jaf Alla li għax kienu se jwarbu lil Jexua x'kien ser jiġri, kienet se titlaq il-glorja tiegħu fuq Iżrael u Ruma kienet se tagħmel il-ħerba li għamlet fid-dar ta' Alla. Għaliex titlaq il-glorja tal-Alla? U ħanaraw il-glorja tal-Alla ma titlaqx biss minn fuq id-dinja, ġifieri affarijiet li kollha ħanitkellmu fuqhom dawn. Imma ma nixtiequx naġlu ħalli niftehmu. Għax is-suġġett mhuwiex suġġett ħafif, mhuwiex suġġett sempliċi, mhuwiex suġġett faċli. Jekk verament Alla tbiegħed minn din id-dinja għandna problema kbira ħbib tiegħi ta'. Għandna problema kbira. U jekk tisimgħu l-aħbarijiet kulħadd l-istess jgħidlek flimkien ħanaddu minna di tal-COVID-19 coronavirus. Imma innotaw ħadd ma jgħid flimkien ma' Alla. Għax Alla warrab il-poplu warrab il-Alla u Alla qed jgħidu isma' inti jekk trid timxi waħdek, rani ħan warrab jiena. U l-poplu se qed jimxi waħdu. Neħħejna l-Alla mill-iskejjel, neħħejna t-talb mill-iskejjel. Neħħejna l-Alla minn kull imkien f'ħajjitna. Saħansitra anke nipritkaw li issa ma tniex taħt il-liġi tiegħu biex żgur ma nkunux taħtu. X'ma ta' qed ngħidu li aħna m'aħniex taħt il-liġi, li Kristu waqqa l-liġi aħna qed ngħidu li llum qed ngħixu allura Kristjaneżmu bla liġi. Lawlessness, xi ħaġa li Alla żgur ma jħux pjaċir biha, xi ħaġa li tip ta' ħajja li Alla jaborri. Ħajja mingħajr liġi. U għalhekk jiġri dak li jiġri, għalhekk titlaq il-glorja tal-Alla minn fuq id-dinja li għax Alla huwa irrabjat. U mhijiex l-ewwel darba di u ħanaraw li mhijiex l-ewwel darba li Alla kien irrabjat u l-glorja tiegħu telqet minn fuq individwi minn fuq nazzjon. Illum il-ġurnata issa f'dan iż-żminijiet jiena nemmen il-glorja tal-Alla telqet anke minn fuq din id-dinja. Imma dawk li huma tiegħu xorta jaqgħu protetti. Alla jipproteġi l-poplu tiegħu. Mhux jipproteġi biss. Alla għal ftit żmien iwarrab minn fuq individwu, Alla għal ftit żmien iwarrab minn fuq nazzjon, bħalissa Alla qed iwarrab minn fuq id-dinja u nemmen li bħalma għamel ma' individwi bħalma ħanaqraw fil-Bibja, bħalma għamel ma' nazzjon bħalma ħanaqraw fil-Bibja, hekk se jagħmel ukoll mad-dinja. U se jtija ċans
Alla għadu qed jagħti ċans. Alla qed jistenna li d-dinja iddur lejh bħalissa. Alla qed jistenna li d-dinja tarfu. U meta qed ngħid tarfu tara fl-Alla ta' din il-Bibja ta' mhux xi Alla magħmul fil-Knisja ta' Ruma jew f'xi sala kbira ġewwa l-Amerika ta' l-Alla ta' din il-Bibja. Meta narfu l-Alla ta' din il-Bibja, il-glorja tal-Alla tkun tista' terġa' tibda tiġi lejn id-dinja. Imma nafu wkoll u ħanaraw anke f'din is-sensiela li dan ma jistax jiġri. U għalhekk huwa importanti li dawk li verament jafuh l-Alla ejja ħanersqu qrib tiegħu. Ejja ħanersqu lejh, ejja ħanqimuh kif iridna nqimuh, ejja ħanadurawh kif verament ridna nadurawh. Ejja naduraw l-Alla ta' din il-Bibja skont kif jgħidilna hu f'din il-Bibja. Illa għaliex is-sitwazzjoni mhix se titranġa ħbib tiegħi, is-sitwazzjoni ħateħżin, is-sitwazzjoni ħatmur għall-nar. Da kollha ħanarawhu f'din is-sensiela. U għax is-sitwazzjoni ħatmur għall-nar, aħna rridu noqogħdu attenti. Illa għaliex aħna għandna l-wegħda ta' Alla li jipproteġina. Imma tinsawx, Alla dejjem x'qal Deuteronomju kapitlu 28 għadna kif qrajniha issa anke fl-ewwel slaten, jekk timxu mal-kmandamenti tiegħi, jekk timxu wara l-liġi tiegħi, jekk tagħmlu dak li jien ngħidilkom, jien infejjaqkom. U ħanitkellmu fuq din il-frażi jiena infejjaqkom. Dina s-sensiela jiena ara qiebsa. Il-messaġġ tagħha bil-fors huwa bes għax id-dinja għaddejja minn dak li għaddejja għaliex għax il-poplu huwa laxk. Il-poplu bżonn jibda jissikka l-ubbidjenza tiegħu. Għandu bżonn jidħol f'qoxortu u jqatta l-ħin mal-mulej. Ħanaraw verament Alla xi jrid minna biex il-korla tiegħu ma tiġix fuqna. Nafu x'inhu r-riżultat. Il-kelma tgħidilna illi r-riżultat huwa illi l-affarijiet se jeħżienu. U għalhekk irridu nitolbu aħna għal xulxin, aħna dawk li nemmnu irridu nitolbu għal xulxin għaliex għax għandna bżonn il-protezzjoni. Aħna inutli nitolbu biex is-sitwazzjoni fid-dinja titranġa, ma tarax, jekk id-dinja ma tiġ tafu l-Alla qed idawwar wiċċu mid-dinja kif tista' titranġa s-sitwazzjoni. Imma jiena u inti nistgħu nkunu protetti jekk verament nimxu ma dak li jgħidilna Alla. F'da kollu. U nafu wkoll f'kull storja li naqraw fil-Bibja meta Alla dawwar wiċċu minn fuq din id-dinja meta naħħa l-glorja tiegħu, dejjem nafu li Alla bagħat profeti biex jerġa' jsejjaħ il-poplu tiegħu lura. Pereżempju, jekk nieħdu l-istorja tal-poplu Iżraeli ġewwa l-Eġittu li kien taħt skjavitu, naraw illi Alla jibgħat il-Mose sabiex jeħilsu. Naraw ukoll pereżempju l-famuża storja minn fejn ħadna l-isem ta' Ikabod. L-isem ta' Ikabod, hekk jismu l-programm tagħna, Ikabod, meta titla' meta l-glorja titbiegħat. Il-Ikabod huwa tarbija li twieled il-mara tat-tifel ta' Eli li kien Assis. It-tifel ta' Eli miet meta Eli sema ibnu Xamel ukoll waqa' lura tgħid il-kelma u kiser u miet, u meta il-mara tat-tifel semat li r-raġel miet u missier ir-raġel miet kienet tqila u speċi ta' weldet qabel iż-żmien. U kellha tifel u qabel mietet u xejja wkoll mietet meta weldet, qabel mietet qaltilhom it-tifel jismu Ikabod. Għaliex għax il-glorja ta' Alla tbedet minn fuq Iżrael. Għaliex għax il-Filistin kienu ħadu l-arka. Dak li ġara l-Filistin kienu ħadu l-arka kienet fejn kien jinżel Alla bil-glorja tiegħu, u allura la ma kienx hemm arka ma setax ikun hemm il-glorja ta' Alla issa f'nofs Iżrael. Allura qed naraw il-glorja ta' Alla tbedet għalhekk semmitu Ikabod. U
Naraw imma wara dan ir-rakkont imbagħad Alla bagħat il-profeta Samwel biex seta' jerġa' jġib il-poplu lura sabiex jadurah. Naraw ukoll il-poplu meta Alla ħa in-naħa t'isfel ta' Iżrael ġewwa Babilonja fl-iskjavitu laqajjem il-Daniel. Daniel li kien jaqra l-iskrittura u kien hu l-induna li isma' is-70 sena ta' skjavitu waslu biex jispiċċaw ejja nerġgħu mmorru lura lejn pajjiżna x'Alla kwiet u ovvja nerġgħu nibdew inqimu lil Alla kif suppost. L-istess se jiġri fi żmienna ħbib tiegħi. Jiena nemmen nerġa' ngħid illi bħalissa il-glorja tal-Alla tbedet minn fuq din id-dinja u niżla l-korla tal-Alla fuq id-dinja. Aħna protetti sakemm aħna verament qed nimxu wara l-kelma tal-Alla. Imma bħal żminijiet oħra il-kelma tgħidilna fil-ktieb tar-Revelazzjoni li ħajkun hemm żewġ xhieda illi se jagħmlu 3 snin u nofs jippritkaw biex idawru kemm jista' jkun nies biex jiġu wara Alla, jerġgħu jibdu jadoraw l-Alla ta' Iżrael, jerġgħu jimxu wara Jexxua li huwa l-kelma tal-Alla. U meta qed nitkellem żewġ xhieda daka il-profeta tal-Afrika li suppost qal kellha tispiċċa d-dinja daka mhuwiex wieħed minnhom ta' tkun taf profeta kemm hu profeta tajjeb jew fals meta dak li jgħid iseħħ. Il-fatt li Alla ħadd tispiċċa d-dinja ġurnata partikolari f'April minn li jgħid Minister żball fl-14 qal ta' April kellha tispiċċa d-dinja, imma mbagħad qal li tant talabu lil Alla li Alla reġa' bdieru. Il-kelma ma tgħid xejn minn dan, il-kelma tgħid li il-kollha tal-Alla ġejja u minħabba r-riżultat tal-kollha tal-Alla hemm riżultat ta' dnub, minħabba dnub ħadd iżdied il-korla. Ejja, bħalma ngħidilkom jien ħbib tiegħi qatt toqgħodu fuq li jgħid il-bniedem, oqgħodu fuq li hemm miktub. Ejja ħalli inkomplu bil-programm. Imma dan l-affarijiet ma nistax ma nedhomkomx għax huma affarijiet li jweġġawni. Meta nara nies jadoraw nies oħra. Għax dak għalhekk, għax jiena l dak nemmen u ma jemmux dak li hemm fil-kelma tal-Alla, verament tweġġani. Għax verament ngħid dan ngħid mela dan nies verament warboh il-Alla, mela verament Alla il-glorja tiegħu tbedet minn fuq din id-dinja. Meta ngħid dawwar ħarsu ma jfittix mhux ħares law ta' u żgur li qed ħares law issa taraw kemm qed ħares lejn id-dinja Alla. Imma l-glorja tiegħu bħalissa tbedet. Ejja ħalli inkomplu naraw xi affarijiet oħra. U qed naraw illi allura hemm żewġ fil-ktieb tar-Revelazzjoni se jkun hemm żewġ xhieda illi xorhom se jkun sabiex jippritkaw bħalma kienu jippritkaw il-profeti se jkunu kapaċi jagħmlu dak li jagħmel Elija, jalqu ismawiet u ma tagħmilx qatra xita. Ħajkun hemm ħafna minn dawn l-affarijiet illi jekk taqraw il-ktieb tar-Revelazzjoni tkunu tafu kemm dan il-COVID-19 coronavirus għalkemm huwa il-bidu tal-korla tal-Alla ma huwa xi ħaġa litteralment żgħira qed tibbeżbżilna widnejna biha l-mulej u għad hemm ħafna affarijiet minn hekk. L-importanti huwa dan illi meta jasal il-mument ejja ma nkunux bħal dawk il-5 verġni boloħ. Ejja ma ninqabdux mingħajr żejt fil-lampa tagħna, ejja ma ninqabdux mingħajr dawl. Nafu x'inhu ż-żejt. Iż-żejt huwa l-Ispiritu Santu fil-kelma tal-Alla. Bħalma qedtilkom jien fit-talba li jagħmel Jexxua, meta jiġi l-Ispiritu Santu u jmexxikom fil-verità. U l-verità hija l-kelma tal-Alla. Meta inti għandek l-Ispiritu Santu li huwa żejt suppost li jimlik bid-dawl. Li id-dawl hija l-kelma tal-Alla. Ejja ma ninqabdux mingħajr żejt fil-lampa, ejja ma ninqabdux mingħajr l-Ispiritu Santu. Kif tkun taf għandekx l-Ispiritu Santu jew le? Jekk inti wieħed minn dawk li temmen li m'għadekx taħt il-liġi, jekk inti wieħed minn dawk li temmen li Kristu waqqal liġi, dispeċi ngħidlek inti m'għandekx l-Ispiritu Santu fik. Għax l-Ispiritu Santu qatt ma ħajwaslek għal dak it-tagħlim, l-Ispiritu Santu iwaslek biex tgħid illi Jexxua huwa l-liġi magħmul bniedem wara jħellu nimxu mala l-liġi għadha hemm. Dak huwa xogħol l-Ispiritu Santu li jarfek Jexxua fit-Testament l-Antik. U dak inti li tittemmen li t-Testament l-Antik jipponta kollu lejn Jexxua. Għax Jexxua huwa l-liġi tal-Alla magħmul bniedem. Ejja ma ninqabdux mingħajr
iż-żejt fil-lampa tagħna ħbib tiegħi. Naraw fil-Bibja li kull darba li il-poplu talla ma baqax jirrifletti l-karattru talla, Alla ħadeħ minn fuqu, Alla telqu. Xiġifieri meta l-poplu ma jaqbax jirrifletti l-karattru talla. Aħna suppost magħmulin fuq xbija tiegħu. U kif se nkunu nafu li xbija talla x'inhi għax inti ssib minnu twil, minnu qasir, minnu oħxon, minnu rqiq, minnu b'xaru twila, minnu bla xar, minnu ta' kulur, min ta' kulur ieħor. Allura kif se nkun naf jiena l-karattru talla x'inhu? Sempliċi. Biex tkun taf il-karattru talla tittara l-istruzzjoni tiegħu, tittara l-liġi tiegħu. X'inhi t-Tora? T-Tora hija l-istruzzjonijiet talla. Jekk inti taf dawk, inti taf il-karattru talla x'inhu. Il-moment li bħalma ġara mill-Knisja ta' Ruma warbet il-liġi talla u bidlita, il-moment li bħalma qed naraw mill-Knisja Evanġelika Amerikana iwarbu l-liġi talla u jgħidu llum m'għadniex taħta, allura qed naraw dinja li mhijiex tirrifletti l-karattru talla. U meta il-poplu ma jaqbax jirrifletti l-karattru talla, Alla jitilqu għarrieħu. Hekk tittajx, għamel hekk. Hekk trid temmel li m'intix taħt il-liġi, għamel hekk, hekk qed jgħidilna Alla. Trid temmel li inti m'intix taħt il-liġi, tajjeb, għejx b'dik il-mentalità. Ma ma temm il-konsegwenzi. U jiena għalhekk nemmen illi bħalissa Alla huwa arrabjat. Illa għaliex id-dinja, il-popli mhumiex jirriflettu verament il-karattru ta' Alla. Mhumiex il-mera ta' Alla, meta inti tħares lejn bniedem ma tarax l-Alla fih. U ħanaraw għalfejn matul din is-sensiela, imma biex nagħlaq il-programm hawnhekk għallum, sinċerament nemmen li bħalissa id-dinja għaddejja minn żmien fejn il-glorja talla tbedet minn fuq din id-dinja u bħalissa niżla l-kollha talla. Alla biss jaf xemm lest għal din id-dinja wara dana il-COVID-19 coronavirus. Nemmen li hemm ħafna aktar affarijiet minn virus bħal dan, jista' jkun hemm viruses ħafna għal minn dan, jista' jkun hemm ukoll mhux biss viruses, imma jista' jkun hemm ħafna diżastri. Nerġa' ngħidilkom ħbib tiegħi, morru waqraw il-ktieb tar-Revelazzjoni ħa taraw x'inhu ġej għalina ta'. Bħalissa dak li għaddejjem minnu nemmen verament li qed beżbiża. Alla qed beżbiżilna bl-imħabba. Għax iħobbna qed ibeżbiżilna widnejna bil-mod. Imma jekk id-dinja ħateqpa' twarbu, jekk id-dinja ħateqpa' ma tridx taf bih, u li fil-fatt hekk ħatamel, il-korla talla ħad iżdied, il-glorja talla ħad titbiet aktar u l-korla talla ħad iżdied. Tgħidli imma kif taf li hekk se jiġri? Illa għaliex hekk hawn miktub f'din il-kelma. F'din il-kelma, meta tibda taqra inti anke x'qalja xuqaf Mattaw 24, ma jgħidx li ħajġru li affarijiet u mbagħad isma' ħad tiġi l-paċi. Le. Għatem ħafna affarijiet li rridu ngħaddu minnhom. Għatem ħafna affarijiet li d-dinja titħallas għaliha. Bħalissa d-dinja qed tieħu dak in-nifs li suppost il-bniedem ilu jtija kull 7 snin, imma il-bniedem ħanżir, għax il-bniedem warra pil-Alla, għax il-bniedem moħħu biss fil-flus, li d-dinja mhux qed titija ċ-ċans tistrieħ kif Alla qalilna biex nagħmlu. Imma aħna nafu li bis-sewwa jew bidna huwa dak li jgħid Alla jrid iseħħ. U d-dinja tittieħu l-misreħ tagħha anke jekk għal ftit. Ma dan huwa l-perjodu fejn suppost aħna qegħdin inqattaw il-ħin mal-mulej, qegħdin nersqu lejn il-mulej, u jekk verament qed nersqu lejn il-mulej, il-mulej suppost li qed ikellimna u suppost qed jorina l-verità ħbib tiegħi ta'. Illa li xina meta nitkellem ma' nies li jibqgħu jinsistu li m'għadniex taħt il-liġi, nibda ngħid imma daw in-nies kemm qed iqattaw ħin mal-mulej. Jew x'mulej qed ikellimhom daw? Min hu sidhom? Illa li ma jistax ikun Alla ta' din il-Bibja, ma jistax ikun l-Ispirtu Santu ta' din il-Bibja jgħidlek
biex ma timxix mal-kelma talla. Il-kelma talla hija l-istruzzjoni tiegħu. Ma jistax ikun l-Ispirtu Santu jgħidlek hekk. U għalhekk għaddej minn xi aħna għaddejjin ħbib tiegħi. Għax id-dinja ma tridx taf l-balla, id-dinja titteqpa tiċċelebra festi pagani, id-dinja titteqpa ġol statwi magħmulin mill-karta pesta u mill-linjam u miksin bid-deb u l-fidda. Affarijiet li ħanaqraw fuqhom daw ħanarawhom, affarijiet li qed iġibu aktar korla. Ħanaraw kif Alla stess għalilna iktar ma tbatu, iktar ħadd titbedu minni. U veru, u daw nistgħu nikkonfermawh. Kif nistgħu nikkonfermawh? Festa partikolari ma saritx minħabba l-COVID-19, flok irrealizzajna it-tajjeb illi ma sarx paganizmu le, dik jarajna li din il-festa ħanamluha f'Settembru. Kollu ħanqaraw fuq f'dana l-istudju ħbib tiegħi. Għattilkom ħarikun jibes, naħseb se jkun xi naqqa twil ukoll, feħx tomot. Huwa għajmin sitwazzjoni mhux sabiħa jekk aħna nemmnu li bħalissa l-glorja talla tbedet minn fuq din id-dinja u niżla l-kollha talla fuq id-dinja mhuwiex minn sabiħ. Għal ħadd. Aqqas għal dawk li huma protetti. Illa li xnafu li wara dan kollu ġie l-persekuzzjoni. Ma fuq dana nitkellmu fil-programmi li jmiss, għalhekk qed nipprova ma nżommhomx fit-tul ħafna, noħroġ ftit skritturi, ftit informazzjoni biex kulħadd isegwi minn programm għal ieħor x'inkunu qegħdin ngħidu. Sakemm narakom fi programm ieħor ħbib tiegħi bħalma dejjem ngħidilkom qatt toqgħodu fuq dak li jgħid il-bniedem u qogħdu biss fuq dak li hemm miktub. Insemmilkom.